Din is sena hija il mit sena minn mindu twaqfet il parroċċa ta' Birza Fil-bidu il parroċċa kienet id-dedikata lil Marija Dolorata u l-kanonku dun Spirpenza kien il-fundatur tal-Knisja Parrokjali l-Antika u promutur tal parroċċa Kien propju l of Petru Paċ li nar 9 ta' Settembru tal-1913 li waqqaf lil Birza bħala parroċċa il faċċata tal-knisja l-antika ta' Duluri ġiet mibnija bejn l-1909 u l-1910 u ġiet imħalsa mit-tabib Tomaso de Majo Pizani ftit snin qabel twaqfet il-parroċċa. Dun kan Buġelli kien l-ewwel kappillan tar-raħal. Ma' żmien inbidel it-titular u l-parroċċa ġiet id-dedikata lil San Pietru Meħlus mill Il-kappillan Dunanċ kien ħaseb li għandha tinbena knisja parrokjali ġdida l-ewel ġebla tal-Knisja parrokjali id-dedikata l san Pietru t fid-29 ta' wissu tal-1926. Tkellimna mal-kappillan il-ġdid il-kanonku Anton Galias Kanura dwar l-attivitajiet liturġiċi fl-okkazjoni tal-mitsena parroċċa. Alina l-insara u għamut kifni ringrazja u l-għallu għal Ewkaristiju l-għallu għanna u d-disa fid 19 ta' settembru, il-lija biex nejdu il-ġurnata li fija propju għattu l mitwaqif tal-parroċċa li l għall-Arċisqof. Hija okkażjoni anke biex nġeddu rabta tagħna mal-Arċisqof x've kien Arċisqof illi bedat il-parroċċa mit sena ilu issa Arċisqof ieħor qiegħed ikun mana biex propju jġeddet din laqda tagħna mal-Knisja u anke l bris il-fidi u x'veli istqarru li rridu waslu. imba't fil-15 ta' Settembru li hija wkoll il-festa tad-Duluri ħa lura biex ngħidwek fil-memorja ma kien għal fl-ewwel patruna biex ngħidu tal-parroċċa li kienet il-Madonna tad-Duluri. Għall-anniversarju twaqfet il-Kummissjoni ċentenarju tkellimna ma' Chris Bonnici dwar sar għal din l-okkażjoni. Bħala attivitaj ta' ċentenarju rajna li norqtu mod soċjali il ħafna gruppi differenti tanis. nies. Bdejna billi għamilna parti u attività għall-anzjani għamilna kwiet tfal tal-parroċċa fuq il-ħajja ta' San Pietru fuq il-ħajja tal-parroċċa wkoll, kienet hadd tal-annimali u kienna ħafna attivitajiet oħra in bażikament kull xar rajna li kunem xi ħaġa. Emanuel Frankalanza huwa membru fiħdan dan l-aqda storja u kultura u saqsejnieh dwar l-involviment tal-aqda fl-attivitajiet tal-mitzena parroċċa. Dan kien avviċinana il-kappellan li kellna Nikol Paċ u kienx taqli nagħmlu xi ħaġa. Għaddi l-okkazjoni, sewa. Aħna, l-għolma minna, għamilna dil-ek li jettara warajja li tiġbor fija punti mill-ġraja kif wasanna biex birżabu saret parroċċa ma taqtajna mill-gudja. Barra minn ekku kol, u jgħet mill-laqta ta' s-sur damato għal inizjattiva u għal ktib Ktejjeb, zaħir li jirrakonta l istojja ta' birżabuġa. Barra minn ekku kol, DVD, illi li dividifik għafni ktar ritratti, għallora kol ritratti għandek iktar spiegazzjoni u għedha dokumentata u għedha bieħafna ġifiri. Minnaħa tawa news, leżbaħ xawqat li l parruċani u li l-dawkolla li kellom xjaqsmu madan ir raħal li uwa imfittesh ferm kien fil-ġranet sajfin u saħan trawkoll fil-xitwa.